Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ddefenda lill-Viċi-Kap tiegħu Robert Arrigo wara inkixef l-involviment ta' Arrigo fil-kumpanija Hummingbird Properties. Nhar l-Erbgħa li għadda l-Wip tal-Gvern Glenn Bedingfield fl-aġġornament żvela kif il-kumpanija Hummingbird Properties kellha attività kummerċjali mal-kumpaniji ta' Yorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi dwar dan minn dan l-istazzjon il-ġimgħa wara nofsinhar Delia qabeż għall-Viċi-Kap tiegħu. Għal Robert Arrigo ma ammettix dan l-involviment. Ma ammetta xejn. Robert Arrigo xejn. Iżda l-Viċi-Kap Nazzjonalista kien diġà ammetta ġurnata qabel mas-sit Lavin Multa. Il-kumpanija Hummingbird hija tiegħu u li kien daħal f'arranġamenti mal-kumpaniji ta' Yorgen Fenech sabiex jopera l-lukanda Topaz f'San Pawl il-Baħar. Lukanda li ta' spiss tirriklama bi prominenza fuq l-istazzjon nazzjonalista qabel il-bulettin tal-aħbarijiet. Glenn Bedingfield kien staqsa wkoll jekk is-sit tal-kumpanija Hummingbird kienx jagħmel in-negozjati diretti ma' Yorgen Fenech innifsu. Bedingfield staqsa wkoll minnu dak id-deputat nazzjonalista li għadu jagħti servizzi legali lill-kumpaniji li Yorgen Fenech għandu sem dirett jew indirett fihom. Bedingfield qajjem ukoll mistoqsijiet dwar sitwazzjonijiet oħra fosthom dwar organizzar ta' festini għand in-negozjant Yorgen Fenech. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.